Dan huwa l-simpajizi Maltija art welidi fejn jgħidu li San Pawl fis-sena 60 ġab il-fidi. Illum qegħdin ngħixu fi żmien diffiċli dan il-mikrobu li qas biss jidher ħoloq paniku, kriżi, lura riċessjoni. Qatt ma naf li fil-ġimgħa kbira ma ħarġitx il-portissjoni kollox tagħtak fuq sakemm nirċievi dak iċ-ċekk naħseb li ser nilħaq il-mud bil-ġuħ. Iżda xorta waħda kuljum nibqa' mpejjeb dik li tfuq vażet mediċina dejjem ħdejja bil-hip hop u Malta wieħed ma jistax jitrejja għalhekk nagħmel dak li nista' dejjem nara s-sen nivvinta kuljum nipprattika inżomm moħħi attiv naħdem u nistinka inwassal il-messaġġ lil kull min jisma' d-diska sakemm xi darba nubżoq dak il-vers li jbellaħ l-univers inżomm ħalqi magħluq jiena qatt ma stajt dak li nubżoq huwa inspirat minn dak li rajt bniedem bħall-oħrajn nisbalja xbajt għal memment kull ma smajt dejjem miżint u evalwajt ngħidha kif inħossa iskiet mhux risposta nirrappreżenta l-mosta dawn ir-rimi huma aktar fatali minn inċident fi triq il-kosta għalhekk sa mill-ewwel ġurnata li bdejtniex fuq din il-blata ħassejt il-bżonn naqqat il-pon nolli idi insemma leħni u nolli ton għax naħliflek li qassik inżel alla din il-vuċi m'għandek ċans li żomm.